Atmosfera festiva ta' kant u sfin minn talent lokali biex iferraħ lill-anzjani b'attivitajiet għal żmien il-miliet. L-attività bl-isem Let's Dance u li qed tittella għal 3 sena konsekuttiva tferraħ lill-anzjani li huma residenti fid-djar tal-anzjani jew fiċ-ċentri ta' matul il-jum inferxin madwar Malta u Għawdex. Fid-dar tal-anzjani li tinsab fil-Fgura stajna naraw lill-anzjani b'ferħ li ġib magħha din l-attività. Tant li residenta Buċċa għad-Dawl qalet li huwa l-ors tagħha li tiddeverti f'dawn it-tip ta' attivitajiet. Jina nħobbeċi ħafna, għawek, divertiment, namel xmaħħom un xala, nixlilom un namillom kollox namel, għax nħu pjaċir. Anzjana oħra li hija ta' 6 tfal, nanna ta' 11 u bużnanna ta' 8, esprimit il-kuntentizza tagħha tant li tkun ħerqana terġa' lura fid-dar li tinsab fija meta toħroġ. Era l-qalbi ħafna hawnhekk, isni ġoxu l-għanda. Il-kap eżekuttiv tal-anzjanità attiva u l-kura fil-komunità tkellem fuq l-element soċjali b'mod partikolari fi żminijiet fejn il-festi jġibu għaqda u ferħ. Let's Dance li għandna l-attività llum tidħol eżatt f'dan is-soċjal fejn aħna l-anzjani tagħna rridu li nferħuhom, nfakruhom fi żmien meta huma kienu jagħmlu l-festini huma fid-djar tagħhom mal-neputijiet u mat-tfal tagħhom u hemmhekk ikunu jistgħu jerġgħu jiftakru f'dak il-żminijiet ħelwin u sbieħ ta' dan tal-miliet. Intant is-segretarju parlamentari għall-anzjanità attiva Anthony Aġuża Xelis qal illi kull dar residenzjali għandu jkollha mhux biex servizz ta' kura eċċellenti kif jixraq għall-anzjani bħall-ikel, kura għas-saħħa u iġjene, iżda wkoll attivitajiet li tuhom il-ferħ li jixirqilhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.